L-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali nfasslu futur flimkien kienet ukoll l-opportunità biex il-presidenti ta' ferat tal-Partit Nazzjonalista ukoll jgħaddu l-messaġġ tagħhom. Il-President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista Joseph Grech ressaq mozzjoni li tiftaħ il-bibien tal-partit bit-twaqqif ta' Team Start PN u li tfisser li tal-anqas 14 il-żagħżugħ u żagħżugħa taħt 30 sena ikunu membri tal-eżekuttiv tal-partit. Andre Grech, President tal-Forum għall-Intrapriżi Żgħar u Daqs Medju, fakkar li f'pajjiżna għandna żewġ faxex ta' nies min qed jistana u min qed isibha diffiċli li jlaħaq mal-ħajja. Iddikjara li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun il-vuċi tan-nies mingħajr ma jħares lejn l-uċuħ. Fisem il-Forum Professjonisti tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini wissa li xogħol il-Maltin jiddependi fuq ir-reputazzjoni tajba ta' pajjiżna li ma' reputazzjoni sfortunatament ħamġet fl-aħħar snin bi skandli politiċi ta' korruzzjoni u saħansitra qtil ta' ġurnalista. Dan fil-waqt li l-President tal-Assoċjazzjoni Pensjonanti Anzjani Nazzjonalisti Mario Rizzonaudi wieħed ħidma bla qiegħda dwar il-pensjonijiet, preokkupazzjoni kontinwa għall-anzjani hekk kif minkejja l-progress li ngħad li qed isir f'pajjiżna dawn għadhom mhux biżżejjed. Richard Muscat, President tal-Kulleġġ ex-membri parlamentari Partit Nazzjonalista, tkellem dwar il-ħidma li saret fiħdan dan il-kulleġġ u qal li l-membri fiħdan dan il-kulleġġ qed jitolbu li jkun hemm aktar lealtà. Ivan Castillo, President tas-Solidarjetà Ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista, tkellem dwar il-ħidma li wettqet sa issa l-SHPN fosthom madwar 115 laqgħa ma' gruppi differenti ta' ħaddiema u għafakkar li fl-ewwel ta' Mejju f'jum il-ħaddiem l-SHPN faslet pjan ta' viżjoni fit-tul għal qasam tal-impjiegi f'pajjiżna bilan ikun li l-qudiem l-SHPN tkompli tindirizza temi oħrajn. Il-Koordinatur Politiku tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono tkellem dwar il-legat tal-Partit Nazzjonalista u dak li għamilna bħala nazzjonalisti u ta' ħarsa l-qudiem lejn l-emenda mresqa biex ikun hemm aktar żgħażagħ fl-eżekuttiv f'pass li fi kliem Jean-Pierre De Bono se jixpruna lill Partit Nazzjonalista lejn politika ġdida. Graziella Tart Previ, President tal-Forum Opportunitajiet Indaqs Partit Nazzjonalista, tkellmet dwar il-ħidma tal-Forum fiħdan il-Partit Nazzjonalista li jaħdem il-qrib ma' dawk li inqas vulnerabbli fis-soċjetà. Hija qalet li bħalissa l-FOIPN qed jaħdem fuq it-tema tal-faqar u t-tema tal-ġustizzja soċjali. Hija riaffermat l-impenn tal-FOIPN biex ikun il-mutur tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista ma' dawk l-aktar vulnerabbli. Il-President tal-Kumitat Eżekuttiv Mark Anthony Sammut tkellem dwar il-mod kif qed titfassal il-politika tal-Partit Nazzjonalista fosthom fid-diskussjoni dwar l-amendi għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrjuni fejn il-Partit Nazzjonalista ddefenda dritt tal-ħajja sa mill-bidu tagħha, id-drittijiet tat-tfal u d-drittijiet tal-mara. David Stellin, il-President tal-Kunsill Amministrattiv, riafferma li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun partit tan-nies li jkun qrib il-poplu u saħaq fuq l-importanza li kulħadd jaħdem f'direzzjoni waħda, jemmen viżjoni waħda, b'hekk biss saħaq David Stellini il-partit jista' jkun gvern alternattiv.